Għalkemm smajna ħafna fuq il-vista, forsi tibqa' l-mistoqsija imma x'se jagħmel sewwa sew l-isqof meta jiġi jżur il-parroċċa tagħna? U xi bżonn hemm li jiġi hu? Jew x'jagħmilha differenti minn kull żjara oħra tiegħu? Diversi dokumenti importanti tal-Knisja jirrakkomandaw li l-vista pastorali ssir b'diliġenza kbira. Hekk ngħidu aħna diretturi tal-isqfijiet jgħid li l-vista pastorali hi wieħed mill-modi konfermati minn sekli ta' esperjenza li permezz tagħhom l-isqof iżomm kuntatt personali mal-kleru u ma' membri oħra tal-poplu ta' Alla. Hija okkażjoni biex iġeddet l-enerġiji ta' dawk involuti fl-evanġelizzazzjoni, ifaħħarhom, jaqgħuilhom qalbhom u jiżgurawhom. Hi wkoll opportunità biex jistieden lill-fidili għal til-ġdid tal-ħajja nisranija u għal ħidma apostolika aktar intensa. Għal ġimgħa sħiħa, l-isqof se jagħmel mill-aħjar biex jiltaqa' mal-organi, il-gruppi u l-aqdiet u l-kategoriji tal-parroċċa u anke jżur il-morda fid-djarhom. U jkun akkumpanjat mis-segretarju tal-vista li jieħu noti għar-rapport kif ukoll mid-delegati tiegħu għad-diversi joqsma bħalma huma l-liturġija, il-katakezi u d-djakonija. U jisma' anke l-menti u l-bżonnijiet tal-parroċċani blan li jiġbor stampa ċara kemm jista' jkun tal-qagħda tal-komunità biex imbagħad jista' joffri l-għajnuna u s-suġġerimenti tiegħu. Dan barra li qabel il-vista kien diġà talab tarif mill-kappellani permezz ta' kwestjonarju. Kull vista jkun fiha l-mumenti ta' laqgħat u ta' talb, kif ukoll oħrajn ta' ċelebrazzjoni liturġika bħal velja bi preparazzjoni u l-quddiesa tal-ftuħ u għeluq bil-qaddis patrun jew patruna bħala aspirazzjoni.